Tkompli toħroġ l-iskumdità tal-Ministri meta mistoqsija sabiex jagħtu informazzjoni dwar l-uffiċċji distrettwali tagħhom u li fihom jilqgħu il-kostitwenti, uffiċċji li ħadd ma jaf kemm qed jiġu dedikati riżorsi fihom min-naħa tal-Ministeru u allura minn fondi pubbliċi. Il-ġimgħa filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Mirjam Dalli biex tagħtina rendikont ta' dawn l-uffiċċji u kemm qed timpjega nies fihom iżda hi baqgħet tinsisti biex nibagħtu l-mistoqsijiet bil-miktub. Kemm għandek uffiċċji distrettwali li fihom tilqa' l-kostitwenti tiegħek? 2. Wieħed il-Mosta u l-ieħor fejn? Iż-Żurriq. Huma bil-kera, mixtrijin? Ara vera ma tkomx issaqsu, ġifieri. Wieħed huwa bil-kera u wieħed taw lill-kunjatu tiegħi li huwa Carmenu Vella u li kien uffiċċju tiegħu. U xi kemm tonfoq fihom? Kera ta' wieħed minnhom għandi jekk tkun taf id-dettalji bagħt li mistoqsija. Iżda pressata biex tgħidilna eżatt kemm qed tħallas f'kirjiet hija baqgħet ma weġbitx. Xi kemm għandek ħaddiema fuqhom? M'intix ħatej li kemm għandek ħaddiema jaħdmu fihom? Staqsejna wkoll lill-Ministru Silvio Xkembri li min-naħa tiegħu ħarab mill-mistoqsija ta' Net News u għalinna biss li ser jiftaħ aktar uffiċini fil-ġimgħat li ġejjin. Qed nistaqsik imma fuq l-uffiċini tiegħek. Bil-kera mixtrijin. L-uffiċċju tiegħek ngħidlek. Ħaniftaħ ieħor u nibgħatilkom l-affarijiet kollha. Bil-kera mixtrijin imma m'intix tweġibni. Intant fil-waqt li aktar kmieni din il-ġimgħa l-Ministru Clifton Grima talabna sabiex nibagħtu l-mistoqsijiet bil-miktub. Dawn huma mistoqsijiet li jekk trini wieġbek tista' tagħmilhom bil-miktub mhux problema. Jekk qed tagħmel mistoqsijiet marbuta mal-kostitwenza li nista' ngħidlek huwa tweġiba waħda biss illi jiena. Għalfejn ma tweġibniex issa, ma tnagħmilhom face to face, għalfejn għandi nagħmilhom bil-miktub. Wara li dawn il-mistoqsijiet baqgħu ma ġewx imwieġba lanqas permezz ta' email, il-Ministru Clifton Grima spiċċa ħarab biex ukoll evita d-domandi tagħna. Il-verità hi li ħadd ma jaf kemm qed jintefqu eluf mill-Ministri fl-uffiċċji distrettwali, kemm qed iħaddmu nies, kif qed jitħallsu dawn in-nies, kif qed jitħallsu l-kirjiet u jekk kienx hemm postijiet li effettivament inxtraw għall-kampanja, kollha domandi li qed ipoġġu pressjoni enormi fuq il-membri tal-Kabinett.